iltqajt u kont id-delġ kejken ta' bniedem kbir, Edi Fenek Adami. Bernard Grech għadu mwaħħal fit-tmeninijiet u ma' kull ċans li jkollu jerġa' jispiċċa jitkellem fuq dak li kienu jagħmlu gvernijiet tal-Partit Nazzjonalista fil-passat. F'intervista fuq l-Istazzjon Nazzjonali reġa' kien evidenti kif Bernard Grech huwa ankrat għal kollox fil-passat. Skontu l-poplu Malti Wawċi għandu jażel il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss għaliex gvernijiet nazzjonalisti fit-tmenijiet u fis-snin ta' qabel għamlu dak li ddeskrivih bħala ġid kbir. Ma ninsewx il-ġid kbir li għamlu gvernijiet nazzjonalisti allura mhux biss mill-87 law manka wkoll gvernijiet ta' qabel. Din il-ħarsa lura lejn il-passat ma kienx biżżejjed u għal darb'oħra Bernard Grech reġa' spiċċa jgħid li l-poplu Malti Wawċi illum irid jagħmel bħan-nies tal-1987. Tal-pajjiż għandu bżonn il-poplu jibgħat messaġġ anke internazzjonalment li jrid ibiddel. Bħalma ġara fl-1987. Ma setax jonqos li Bernard Grech jiddefendi lill-Old Guard tal-Partit Nazzjonalista u bekk li deputati antiki tal-establishment nazzjonalista hekk kif kien mistoqsi dwar kif ser jara li l-grupp parlamentari tiegħu wara l-elezzjoni jkun wieħed frisk u ġdid, Bernard Grech qabeż għad-deputati li anke poġġew kap. Wiċċ ġdid mhux bil-fors ikun aħjar minn wiċċ li ilu fil-politika.